Robert Abela qed ibaxxi rasu u jħalli lil Clint Camilleri fil-kabinett għaliex huwa dajjef u huwa għalhekk illi n-nies imliet il-pjazza tal-Parlament it-tnejn li għadda. Klim il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista illi saritlu fuq Net Television dan wara li il-Gazzetta Il-Mument żvelat skandlu ieħor mill-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri. Skont informazzjoni illi waslet għand Il-Mument jidher illi allegatament il-proġett li jiswa tal-inqas 6 miljun euro f'pontuns ġodda huwa imċappas b'tixħim. Dan għaliex hemm allegazzjonijiet li dak li jrid jakkwista irmiċ illi jiswa ħafna flus għandu jkellem lill-Ministru Clint Camilleri jew inkella lil mara tiegħu. Qed jersqu lejna nies b'informazzjoni evidenti. Għaliex ħafna nies anke laburisti stess illum ma jifilħux minn dan il-ħmieġ kollu. Jiġifieri li inti biex ikollok il-irmiġ, biex tingħata irmiġ, trid tasal tmur tħallas il-flus, jew trid tmur tkellem, jew trid tmur tersaq lejn il-politiku u tittallab u jitolbok il-flus. Evidentement li hawnhekk għandna skandlu ieħor illi jrid iwieġeb għalih mhux biss Clint Camilleri, ma jrid iwieġeb għalih Robert Abela. Waqt l-intervista Bernard Grech spjega li l-Prim Ministru Robert Abela ma għandux pjan u saħansitra ħallas lil barranin sabiex jagħmlulu pjan għal pajjiżna għal 25 sena illi ġejja. Turija ċara illi mhux talli l-Gvern tal-Labor ma għandux pjan għal pajjiż iżda wkoll juri illi Abela ma jemminx fil-kapaċitajiet tal-poplu Malti Wawċi. Anka din is-sottomissjoni li qisu mhux kapaċi il-Malti li jippjana l-futur tiegħu. Aħna dejjem hemminna fil-Malti, hemminna li l-Malti jista' jola u jippjana il-futur tiegħu hemminna bl-indipendenza, hemminna fis-sħubija fl-Unjoni Ewropea, dejjem hemminna fil-kwalità tal-Malti, fis-saħħa tal-Malti, fl-intelligenza tal-Malti u hekk ser inkomplu nagħmlu. Intant kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista li spjega wkoll li Robert Abela kellu jażel bejn is-sussidju għal dawk li jridu jixtru karozza elettrika u li jinvesti fi flotta ta' karozzi tal-linja li jaħdmu bl-elettriku flok id-diesel. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jistqar li huwa tajjeb li dawk li jinvestu f'karozzi jingħataw sussidju, iżda l-fatt li Robert Abela kellu jażel bejn pjan u ieħor hija turija ċara ta' djufija fil-Prim Ministru għaliex kellu jabbanduna pjan ta' miljuni ta' euro għal pjan ieħor. Huwa fid-dawl ta' dan kollu illi l-poplu rid idur fuq il-Partit Nazzjonalista għaliex inni sarfet illi l-Gvern abbanduna lil pajjiż u lil poplu fosthom lil għalliema tfal li għandhom bżonn ikunu statemented sabiex jieħdu rajnuna li ħaqhom l-iskola, l-anzjani u l-familji Maltin u Wawċin. Għalhekk qed nofrulek gvern stabbli, gvern li għandu pjan fit-tul, però għandu wkoll pjan għal mument immedjat kif nitilgħu fil-gvern. Gvern illi kollu l-għażliet tiegħu bbażati mhux fuq il-konvenjenza imma fuq il-konvinzjoni. Il-konvinzjoni illi s-saħħa tal-Malti u tal-Awġi ma tistax tilab magħha ninvestu fiha. L-infrastruttura ta' pajjiżna tkun fuq qudiemnet tal-investiment tagħna biħsieb. Illi l-governanza għalina mhux biss hija importanti, imma dik illi fl-aħħar mill-aħħar tkun qiegħed tittejjeb ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Xejn Riolo għan Net News.